Meta konna żgħar, ommi kienet tgħidilna għax aħna rifuġjati ħall-qormi, aħna imma minn Bormla. U ommi meta konna żgħar kienet tgħidilna illi kull meta kien ħajkollha baby lilna, omma kienet mur torqod magħha. Sakemm missieri kien imur għax-xogħol kien jaħdem id-dockyard u dan il-ghost kien jħobba lill-ommi, kien joqgħod jieħu ħsiebha. Imma meta kienet tiġi omma, kienet hija daq it-talpon ġo rasha, jigrifa minn fuq s'isfel. Imma mbagħad malli kien jiġi missieri fis-sita ta' filgħodu mid-dokka għax kien ikun ta' bil-lejl. Kien jitlaq b'saqaj kbar iħabtu fit-taraġġ. U n-nanna meta kienet qumu tkun sejra d-dar qabel toħroġ il-bib ta' ommi, il-grif u d-benġil kien imurina kollu u jerġa' jagħmel l-istess il-ġurnata l-oħra. U dan kien ilu sejjer hekk xi 10 snin. Sakemm ommi mbagħad monna noqogħdu ħall-qormi fil-gwerra għax konna refuġit ġati tal-gwerra.